Il-Prim Ministru ħal ġurament tal-ħatra ftit tal-ħin wara li uffiċjalment sar magħruf li l-Partit Laburista immexxi minnu kiseb l-ikbar rebħa elettorali fl-istorja. Quddiem riżultat tant kbir u appoġġ tant qawwi, il-Prim Ministru reġa' wieġeb b'diskors ta' statista umli. Irrispettivament mir-riżultat elettorali li iva kien l-ikbar wieħed ta' kull żmien. Dan mhux ħajwassal biex dan il-gvern jew jien bħala Prim Ministru naraw in-nies dubbin, jew biex nimbarkaw fuq xi tip ta' politika diviżiva, anzi bil-maqlub. Dan ir-riżultat jitfa' fuqi u fuq sħabi ferm aktar responsabilità. Għal darb'oħra, il-Prim Ministru enfasizza l-messaġġ tal-għaqda. Hija l-missjoni tiegħu li l-poplu jgħaddi mill-firdiet tal-aħħar ġimgħat u għal dan lest jaħdem ma' kulħadd. Jien nemmen li hemm nies ta' rieda tajba fiż-żewġ kampi politiċi li lesti sabiex din il-firda li nżeret titneħħa għal kollox. Nerġa' intenni illi hawnhekk qiegħed nagħmel tiegħi il-kliem meqjus ħafna tal-President tar-Repubblika hekk kif għalqet il-votazzjoni illi fl-aħħar mill-aħħar aħna familji, aħna nies li naħdmu flimkien, aħna nies illi aħna pajjiż wieħed. Għal iktar minn darba fid-diskors tiegħu, il-Prim Ministru enfasizza l-bżonn li l-koll naġixxu ta' Maltin. U jien inħares il-qudiem li nimbarka diskussjonijiet f'ħidma mal-persuni kollha konċernati biex inkun nista' flimkien ma' sħabi immexxu l-qudiem dan il-proġett ta' għaqda nazzjonali. Aħna il-koll Malta. Aħna il-koll Malta. Nhar l-Erba' l-Prim Ministru se jkun fuq impenji fi Brussell bħala l-kap tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Għalhekk il-ħatriet tal-Kabinett se jsiru lejn tmiem il-ġimgħa. Dan il-Kabinett ħajkollu elementi politiċi ġodda bħala funzjonijiet għaliex hemm funzjonijiet illi nemmen illi ħtiġijiet tal-pajjiż għandu bżonnhom u ħankunu qegħdin nikkejterjaw għalihom wara ħsieb illi għamilna f'dan ir-rigward. Reġa' wera x-xewqa li l-Parlament jitlaqqa malajr kemm jista' jkun, u għalhekk qal li se jkun f'kuntatt mal-Kummissjoni Elettorali biex kemm jista' jkun malajr isiru l-elezzjonijiet każwali. Lan tiegħi bħala Prim Ministru huwa li nlaqgħu kemm jista' jkun malajr, nittama li jirnexxielna nlaqgħuh sal-aħħar ta' dan ix-xahar għaliex hemm numru ta' liġijiet li diġà ġew imħejjija fil-leġislatura li għaddiet li ġew anke approvati mill-Kabinett u li jistgħu jitmexxew il-quddiem u nara li l-Parlament jista' jagħmel ħidma importanti sa l-aħħar ġimgħa ta' Lulju, l-ewwel ġimgħa ta' Awwissu biex jitmexxew il-quddiem dawn il-liġijiet. Biex hekk tkun bdiet ħidma ta' leġislatura ġdida u gvern li għandu jwassal għall-aqwa żmien.